My View nitkellmu hija inizjattiva ġdida tal-Partit Nazzjonalista li permezz tagħha l-Partit Nazzjonalista se jkompli jisma' l-idejat u l-aspirazzjonijiet tan-nies. Fil-fatt wara s-suċċess tal-web conference li saret f'Mejju li għadda li fiha l-Prim Ministru Lawrence Gwanzi parteċipa f'diskussjoni online ma' kważi 1000 persuna, nhar il-Ħadd li ġej id-dialogu tal-Partit Nazzjonalista se jkun wieħed innovattiv kif jispjegalna Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borg Olivier. Permezz ta' din l-inizjattiva l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed iwassal il-proċess ta' dialogu f'żewġ forum, fil-forma tradizzjonali li nafuha bil-preżenza tan-nies b'mod interattiv fiżiku, imma fl-istess ħin anke permezz tal-użu tal-internet in-nies se jkunu jistgħu jipparteċipaw fid-dialogu fl-istess ħin anke permezz allura tas-sit www.mychoice.pn u allura jibda dan il-kunċett My View nitkellmu. Il-ħin ta' dialogu tal-ħadd se jibqa' l-istess, jiġifieri bejn il-11 ta' filgħodu u nofsinhar, bid-differenza li l-Prim Ministru se jwieġeb mistoqsijiet online u minn barra fuq is-sit mychoice.pn id-dialogu se jixxandar live fuq Net Television u Radio 101. Qegħdin naqdu il-forma ta' dialogu b'mod tradizzjonali bil-preżenza tan-nies imma fl-istess ħin inwessaw u niftħu it-twieq tal-Partit Nazzjonalista biex ngħaddu mhux biss il-messaġġ tagħna imma anke biex nieħdu s-suġġerimenti u nieħdu l-idejat tal-poplu b'mod ġenerali. Din l-inizjattiva tiżdied ma' numru ta' inizjattivi li qed iħaddem il-Partit Nazzjonalista li permezz tagħhom qed ikun aktar viċin il-poplu u jisma' lil kulħadd. Fost dawn hemm is-sit mychoice.pn, il-paġni fuq Facebook myvoice.pn, kif ukoll il-laqgħat strutturati mas-soċjetà ċivili organizzati minn Simon Busuttil. Nhar it-tlieta Marija Hamet, ir-rebbieħa ta' Be Prime Minister for a Day, għattat ġurnata mal-Prim Ministru Lawrence Gwanzi, inizjattiva li fiha mal-2000 persuna ippreżentaw is-suġġerimenti tagħhom lill-Partit Nazzjonalista.